F'dak iż-żmien risqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: Għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom? Imma jasal il-jum meta l-arus jeħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jiġi l-ewwel, is-sawm jew il-festaġġamenti? Ġesu ta' spjegazzjoni sempliċi lid-dixxipli ta' Ġwanni l-Battista. Hemm żmien lis-sum u żmien li tiffesteġġa u tiċċelebra. Li tkun dixxiplu u timxi ma' Ġesu ifisser li tesperjenza il-ferħ ġdid tar-rabta tiegħek ma' Kristu imqabbel mal-festa tat-tieġ fejn wieħed jieħu sehem u jaqsam fil-barka u l-ferħ tal-koppja li għadhom kemm ingħaqdu f'imħabbithom. Imma jiġi żmien ukoll meta d-dixxipli tal-mulej ikollhom iġorru is-salib tat-tiġrib u l-purifikazzjoni. Għad-dixxiplu hemm iż-żmien fejn jifraħ fil-preżenza tal-mulej u jiċċelebra t-tieba tiegħu, kif ukoll iż-żmien meta jfittex lill-mulej b'umiltà, bis-sawm, bis-soba għal dnubitu. Inti tifraħ bil-preżenza tal-mulej li hu dejjem miegħek u tesprimi soba u ndiema għal dnubietek. Tersaq lejn il-qrar biex tirċievi l-maħfra mingħand il-mulej permezz tas-saċerdot. Mulej, imlini bl-ispirtu qaddiż tiegħek ħalli nikber fl-għarfien tal-imħabba u l-verità tiegħek. Enni infittxek bil-ħerqa fit-talb u s-sawm, ħalli jien insomm il-bogħod minni id-dnub u nara li ħajti tkun taqbel aktar bisħieħ mar-rieda mqazza tiegħek. Twajba Ommi Marija, għallimni nsib il-ferħ fli naraf, inħobb u nservi lilek bħala s-sultana tiegħi u lil libnek bħala l-uniku mulej u sit ta' ħajti. Amen.